Beda ix-xogħol fuq l-ewwel fażi tal-kumpless tal-Motorsport f'Alfar li se jiffoka fuq it-trakka ta' drag racing b'numru ta' tibdiliet fil-faċilitajiet u t-trakka innifisha. It-trakka tal-Motorsport se tara titjib infrastrutturali fuq it-trakka eżistenti ta' drag racing. Dan se jkun qiegħed iwassal biex din il-faċilità issa tkun tista' tiġi ċertifikata mill-Federazzjoni Internazzjonali ta' Tlielaq tal-Karozzi l-FIA u bekk tidħol b'mod uffiċjali fil-kalendarju tagħha. Għalhekk b'dan ix-xogħol se jkun possibbli li t-trakka tospita attivitajiet ta' livell internazzjonali ta' drag racing. Ix-xogħol infrastrutturali jinkludi ċaqliq ta' torri biex it-trakka titwal, żieda fil-faċilitajiet u aktar miżuri ta' sigurtà kemm għas-sewwieqa kif ukoll għall-ispettaturi madwar it-trakka. Se tiżdied ukoll il-parti tal-ispettaturi biex din issa tibda takkomoda 3000 spettatur. Se jinbena mill-ġdid torri tal-kontroll kif ukoll spazju għall-midja li se jkunu ta' livell internazzjonali. Se jkunu mibnija mill-ġdid il-faċilitajiet tas-sewwieqa li se jkunu aktar moderni u jinkludu dak kollu li jixraq lil dan l-isport popolari. B'dan it-titjib li se jsir it-trakka ta' drag racing li jipparti mill-kumpless tal-Motorsport issa se tkun l-aqwa faċilità tat-tip tagħha fil-Mediterran. Il-Ministru għall-Edukazzjoni u l-Isports Clifton Grima u l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet żaru l-ewwel fażi tax-xogħlijiet tal-proġett tat-trakka tal-karozzi f'Alfar. Huma spjegaw li dan il-proġett tal-ogħla livell u li jilħaq l-standards internazzjonali u investiment li se jżomm il-weda li jagħmel il-Gvern Laburista mal-komunità tal-Motorsport Maltija. Wara ħafna xogħol ta' pjanar, wara ħafna konsultazzjonijiet u xogħol anke ma' esperti ta' livell u fama mondjali qegħdin naraw ix-xogħol infrastrutturali. Xogħol infrastrutturali li beda wara illi kellek il-permessi meħtieġa mill-awtorità tal-ippjanar u dan għandu jwassal biex dan ix-xogħol ikompli miexi b'mod spedit. Ix-xogħol fuq it-trakka miexi billi għandna il-kwarta mil li qed isir xogħol estensiv fuqha illi se jwassalna sal-bidu tas-sajf illi ġej biex ikun les biex imbagħad inkomplu bil-fażijiet l-oħra tat-trakka. Il-kelma qed inżommuha, ix-xogħol se jibqa' dej u sar jinfrutku sakemm dan il-proġett li tant jiġi wieħed snin jiġi immaterjalizzat.